Mela nixtieq li nibda billi nirgrazzja l-konferenza ta' General Cares Union ta' Pensjonanti illi ħatritni segretarju tal-għada. Din sintendi ħatkun iċ-ċirasa fuq il-kejk ta' il-kariku kollha li kelli fil-Union tul tal-aħħar 43 sena, jiena onorat u mobbi biktar responsabilità. Għandi ħeġġa, irrid naħdem għal ġid tal-anzjani issa. Jiena ngħid li l-għaqda anzjani ta' General Cares Union hija l-ikbar għaqda tal-anzjani f'pajjiżna, ħatibqa' u nkomplu nkabruha għax l-anzjan ħaqqu li jkollu għaqda li veru tħares l-interessi tiegħu. L-anzjan u l-anzjana. Jiena minn hawn nixtieq nirgrazzja sħabi li nominawni il-kumitat kollu u mwiegħed xogħol u lejaltà lejn il-General Cares Union għaqda pensjonanti l-ikbar għaqda tal-pensjonanti f'Malta li tagħmel parti mill-ikbar għaqda tal-ħaddiema f'Malta General Cares Union li jiena tant inħobb.